Illum rendi mektof kindness ħan qasmu il-prinjolati. Issa u l-velina u jak dejja u ħat iftaħ l-biba, iftaħ li jek joġbok u ħruġ li il-prinjolati. Thank you. ħan iftaħom jina xi waqqahom u daw il-prinjolati. Kif inti? Kif tarani? Jina aħna kemm intu gdin tal-karnival. Kollu sew għamilek forsi forsi ġurnata ħjar. Grazzi ħafna. Ha waqfek naqra. Bonġur. Mela, taf iġej il-karnival u għat inqasmu l-prinjolata. Thank you. Daw għalija. Għalik, jek tridom hu dom. Lele. Prinjolata tal-karnival, sabiħ. Eħe. Ti biex namlu lek il-ġurnata ħjar. Grazzi, ta' grazzi. Ciao, boy. Tal-karnival qed nagħtu prinjolata żgħira. Thank you. Biex namlu lek il-ġurnata ħjar. Nispera li aħjar. Kif tkun hawn jekk trid ta' tien qra biex taħsel il-karozza għax miskina din il-karozza. Imma ħabba x-xita u hekk ilha ma tagħmel imma. Il-bira ħamlet ta' xita. Ciao, ciao. Ciao.